Tifel tal-President Emeritu Ġorġa Bela, deputat Laburista Roberta Bela, qed jistħijajt jekk jaqbilx mal-proposta tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Alija li l-President ta' Malta l-Imes m'għandux jiġi appuntat mill-kamp Laburista. Fuq il-Gazzetta tal-mument ġie rappurtat li t-tensjoni bejn Roberta Bela u ta' Kastilja eskalat fil-jiem li għaddew e kif numru sinifikanti ta' attivisti Laburisti qed jistaqsuh x'inhi l-pożizzjoni tiegħu dwar il-ħatra ta' President minn flok Mary Louise Calero Preca. Robert Abela li gawdu wkoll minn konsulenza legali f'Kastilja bidħul ta' eluf ta' euro jaftajjeb li huma ta' Kastilja li qed jistaduh biex iġibuh daru mal-ħajt. Dan minħabba li missieru l-eks deputat mexxej tal-Partit Laburista George Abela kien ġie appuntat President ta' Malta mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi fi żmien Gvern Nazzjonalista. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Alija appella biex Joseph Muscat jagħmel dak li huwa xieraq kif kien għamel Lorenz Gonzi u jappunta President li mhux ġej mill-kamp Laburista. Saħansitra ġie rappurtat li Adrian D'Alija propona li Lorenz Gonzi, Luis Galia jew Tonio Borġ bħala tliet politiċi idoni għal karika ta' President. Iżda ta' Kastilja tjeqdew b'din is-sitwazzjoni biex jimbarazzaw lil Roberta Bela għax jafu li għandu ambizzjoni li jieħu post Joseph Muscat meta fl-aħħar ta' din is-sena jitlaq minn mexxej Laburista. Biex jevita li wieġeb u fl-istess waqt jagħti kambetta lura lil ta' Kastilja, Roberta Bela mar fuq l-attakk u f'diskors imqanqal fil-jiem li għaddew wissa lil ta' Kastilja biex jibżaw għal Laburisti u ma jibqgħux jieħduhom for granted. Kun dan la jibsa għal ta' Kastilja li ħasbu li se jistaduh meta qatt ta' ġmielu ta' Laburisti bdew jistaqsu lil Robert Abela x'pożizzjoni għandu dwar il-ħatra ta' President. Dan id-diskors għal reazzjoni medjata u taħraq fost ħafna Laburisti bl-eks membru parlamentari Laburista Luċjano Busuttil ikuni minn tal-ewwel li jikkummenta u jgħid li dan huwa kliem sabiħ. Kont ngħidu jien, però fil-prattika m'hux hekk. Ikkummenta wkoll Paul Farrugia li qal id-diskors bħal dan ta' Roberta Bela lilu jweġġaw tajjeb nibżaw għal Laburisti li qatt ma pretendew xejn. Wieġeb ukoll Glenn Camilleri li qal sfortunatament ħafna drabi min ħaqqu jibqa' jħares fil-waqt li minn ġi from out of the blues qiegħed igawdi. Reġixxa wkoll Michael Calleja li qal jweġġa' meta jara Laburisti jkunu mkasbra mill-Ministri u mill-Partit Laburista stess.